Dawn Carmen u Mario Għaxa, koppja minn Ħażabbar. Fis-17 ta' Settembru, Carmen u Mario għalqu 36 sena miż-żewġin. Iżda din is-sena l-anniversarju kellhom jiċċelebrawh xi ġranet wara. Għax propju f'jum l-anniversarju, Mario kien qed jiġġieled għall-ħajja bejn sema u ilma. Mario huwa dilettant kbir tas-sajd. Joqgħod Ħażabbar u jżomm id-dajsa witilgħin. Min hawn ħriġt fi xi 5:15 għamet il-mara tagħmel litt u l-ħobs għal miegħi. Għattu toħroġ il-barra ta' għalli le, għalli ħammur, għalli forsi naqbad tixlam pokieta mill-li waħdik. Għattu toħroġ il-barra. ċempilku fuq il-bahar fil-11 ta' filgħodu u s-soltu nċemplu aħna dejjem. U għalli qiegħed għaw barra tagħhom għalli fejn il-vapuri, għalli rix naqgħu barra. Għalli ma nmaqbad ċejta għalli wieħed għad niqbad. Għatlu malax ma tidħolx il-ġewwa. Għatlu la m'hemm xejn. Għallu issa għalli noqgħod noħrek għallu nibda dieħel. Ħas-soltu, kmieni wara nofsinhar, Mario dawwar id-dajsa biex jidħol lejn l-art. Ndawwar id-dajsa hekk, kif dawwart id-dajsa nara kullum kien ġbar. Kullum kien ġbar. U jiena minn hawn ħriġt. Issa jiena ħallejt il-vapur minn għalija li kien da. U kien vapur ieħor li kien hemm il-barra biex bħal ma bdejx nara. U startjajt insomma u tlaqt bqajt sejjer. U fit-3/4 jiena ħriġt u fit-3/4 ħanidħol nerġa'. Għaddew sija, kif għadni ma wasalx. Il-madu fil-bdejt mis-sittank tal-petrol, għed għadda għat jispiċċali il-petrol, saru s-satej, u kif saru s-satej, għajt ħireċ. Il-motor waqaf li, petrol spiċċa. Waqaft, imlejt x'kelli riserv, kelli l-għandu oħra riserv. Rġajt imlejtu t-tank. U rġajt bqajt nieżel. U ħadd iktar minn satej sejjer li suppost fit-3/4 wasalt mal-mol. Rġajt imxejt iżjed reġa' waqaf li l-petrol. Spiċċa wkoll it-tank ieħor. Qed mela jien issa daqshekk. Flok ħadd id-direzzjoni l-oħra. Ħażabbar, martu Carmen tinkwieta. U ċempiltlu, bdix jirrispondi. Għat Marija Santaj. Għat kif għadu biex jirrispondi, għat mela qed titalla d-dajsa. Insomma tħallejt is-satejn eskort għat tissa tal-laħħa. Insomma, u ma rrispondix. Carmen tarraf li l-ulieda Pier u Elena. U fi ftit ħin ikunu witilgħin jittamaw li f'xi ħin jaraw diħel lura. Imma mbax ħin għadda ħin saru 5:30 settilhom issa għandna mbagħad kien hemm ir-raġel toħti wkoll għalli aħna nagħmlu r-rapporta. Għatlhom xi mela aħna nagħmlu r-rapport mill-ewwel. U tlajna la Ħażabbar. U tfajt l-ankra, qed forsi taqbad l-ankra ma qal xejn ma rridx taqbax kelli r-roll u kelli ħafna xlief bdejt nitilqu biex qed forsi żżomm l-ankra. Ma żammitx u l-ħin qed jidlaw. Is-seba' niżlet ix-xemx qed talgħu il-lejla jiena. Matul il-lejl, mitluf. Waħdek bejn sema u ilma tibża bil-fors. Hemm esperjenza kera ħafna, ħafna. Jadda l-bambin ħadd ma jgħaddi minnha. Mal-lejl kollhom qajminu ma torqodx. L-inkollu miġburin flimkien, nħarsu li s-sema u nsaqsuh jekk hux qed iħares lejn l-istess stilla il-missieri li konna tinħarsu aħna. Momenti qishom ta' disperazzjoni għax inti tibda tħossok laqas qed tgħix. Dak il-ħin la tkun taf x'inhu għaddej minnek, moħħok jaħseb elf ħaġa.
Hekk tibda sejra l-ħin kollu. Fejnu missieri, fejnu missieri. Bejn sema u ieħor, Mario ma tantx idur waħdu. Ħut beda għaddejjin kull ħuta probabbli li kien xarkijiet minn miegħi bil-lejl. Qed tifhem kelli biċċa bdejt nitfaħħek fuq rasi biex ma narax il-baħar. Id-dajsa sejra hekk u probabbli li kien hemm il-ħut kbir miegħi bil-lejl. Debża waħdek u waħdek. Vapuri għaddew ħafna, probabbli li kienu l-barra ħafna għax kieku naħseb jiena kienu jtunu għajnuna xejn. Il-biża' tagħna l-iktar kienet li ma nsibuhx li jibqa' missing. Dik il-biża' tagħna kienet aħna għax bdejna ngħidu sak nibqgħu ma nsibuhx. Ħsibijiet li bdew għaddej minn ġo rasek, speċjalment bil-lejl, kun qiegħed hemm min jafitfa' min jaf il-mara xi jinkwitaw tad-dar. Dak il-lejl, lill-bint ta' Josephine kelmita dwar in-nannu Mario. Għattila nannu laqqa sajarak titlaq timxi. Ekk għattila. U għatina l-ħakmu ħana rizziet. Ta' ma bdejt nitlob, qalbi tlabt il-missieri u l-ommi, ta' pa' ma' għajnuni. Jasal it-tieni jum. Mario għadu mitluf, bla ikel u bla xorb. Mario jittanta jixrob l-ilma baħar. Iżda jirreżisti t-tentazzjoni. Sebaħ fil-ħodu, dajsa jiena, bla ikel, la xorb xej. L-lawet. U bat il-ħamis, u beda jqum ir-riħ il-ħamis. U r-riħ beda jbeżżani mbagħad, għax beda jolli li d-dajsa ma' sema ir-riħ. U jitellaħiru jinniżilieli. Nibdan id-diħa tat-tini jek. Sana għamlik ħatarreqili d-dajsa, ħatarreqni b'kollu. U jek li kuku qalbet li d-dajsa, jina l-għolet bla saħħa ma stajx naġġa nitla fuqa. Min tissa d-dawara f'dak il-Maltem, jek jaqli bil-eħta wicċa taħt fuq. Il-forzi tal-ordni Maltin ifittxu lil Mario. Iżda Mario jibqa' mitluf. Laqas konna nafu aħniex qed ngħixu jumej ġixtirjieli. Però lejlit li sabuh tajt ftit qalbi għax bdejt ngħid ġej lejl ieħor. Missieri waħdu fuq il-baħar. Imma mhux kulħadd jaqta' qalbu. Fimni, jiena ma qtajtx qalbi għax konna fl-ħajsibu ħinna n-nuqisijak f'qalbi. Xorta tibqa' tama fik li tista' ssibu. Ħajja u mejjed. Tkun taf ġaralu u laqwa li ssibu mhux ma ssibux. F'mumenti bħal dawn, it-tama waħdanija hija t-talb. U nitlob il-Bambin bdejt ngħidlu Bambin, inti kbir tant, għetlu s-sema, bdejt nagħmillu, għetlu id-dajsa ta' missieri. Għetlu, intom xtaraw. Ma veru nitolbu tal-grazzjas u nitlob l-ummu u l-missieru biex jgħidu li jsibu jas. It-tielet jum. Il-ġimgħa. Mario għadu mitluf. Ikel xejn, ilma xejn. U t-tama waslet biex tispiċċa fix-xejn ukoll. Rassanjajt ruħi. Għatien għat tissek minn għala ħadd illum il-ġimgħa wara 3 ijiem. Għatjena daqsekku. Bist il-sema għatlu fidejk Bambin jena. Għatlu li trid minni jgħamil. Bħalma kien jara vapuri fil-botu ma jindunawx bieħ. Il-ġimgħa fil-għodu, Mario jilma ħajruplan. Ġi sa fejlet u reġa staħbar l-sħab. Jien għed forsi għattajja ġej aeroplan jena. Dan kien ajruplan tal-Forzi Armati. Ajruplan li lemaħ lil Mario. U ssir sejħa l-vapuri fil-qrib biex jisalvaw l-sajjiet Malti. Fid-dajsa tiegħu. Għajjien għall-aħħar. Mario ma jafx b'dan kollu u jipprepara lilu nnifsu għat-tmiem. Waqt il-erdejt, għet l-Bambin, għet l-sali trid minni Ahmed. Il-ġimgħa għet l-għaxina nġal mal-familja, naħseb fuq it-tfal ta' tfal il-mara, naħseb fuqhom kollu.
ftit ħin biss wara. Dak li der bħala tmiem jinbidel f'tama ġdida. Mario ma jrid ċemmel lil għajnejh. Kif errejt wara dik il-kwarta hekk nara dal-vapur. Veru miraklu. Niżlu d-dajsa tas-salvataġġ u ġewwa għalija barra għalli midirok tajtu l-ħabel, insomma rabtu għad-dajsa tiegħi ma tagħhom u tlaqna eżatt mal-vapur. Mbagħad x'intlaqt fuq il-vapur beda l-ferħ tiegħi. Għax qed tissejn il-vapur joħodni fejn irid. Ferit joħodni, basta fuq l-art. Helikopter tal-Forzi Armati ta' Malta joħroġ fejn il-vapur biex jiġbor lil Mario. F'dan il-filmat qed naraw lis-soldati tal-Forzi Armati waqt l-operazzjoni tas-salvataġġ. Sa dan it-tant, l-aħbar li Mario nstab għadha ma waslitx għand l-eżis tiegħu. ċemplu li mill-AFM. Għalli Pier, għalli għanna ħbar tajba lik ta' għatlu ħejjena. Għalli sibniħ il-missierek, għalli deħlin bih fuq il-helikopter. Dak il-ħin, naqqasna f'xi bdejna nagħmlu jiena jisni bej it-tarrax, bdejt ngħid qed nisma' sew. Sabuħ għalinna sabuħ. Ħaj immitlu, ħaj. Iwa ħaj għalli ħaj. Kulħadd jaqbisem jajja temmek fejn il-laħwa. Veru, qatt ma ħassejtni daqshekk ferħane. F'ħajti qatt. F'laqgħa aħna nisimgħu l-magba li għednejja forsi xi aħbar tajba. Ma kienet aħbar tajba veru. Wara 3 ijiem mill-helikopter, Mario jerġa' jara l-art. U nifraħ bdejt, u mbagħad nwaqqafna hekk u xirrat l-ambulanz iżjed u iżjed. Qed jiena mela wasalt ħdejt tfal u ħdej kulħadd. Kif rajt, kif fetħu l-bibek għallin nitlok tħanna niġru kollha fuq hekk dinnan u ħimbusuh. Nintlu kemm inħobbok pa, bdejt nagħmillu kemm inħobbok pa. X'konna ħan nitilfu pa. U ferħ tal-ħaġa fejn ma stajtx, jisni hekk fil-li ma dak id-dwejjaq kollha u fil-li ma stajtx nieqaf hekk nitbissem. Hekk, bdejt inħossni rrid nitħaq hekk nitbissem. Fraħt bihom ħafna, naqtom l-isto. Kont sa nitlef ġawra, kont sa nitlef jiena, nitlef il-mara. Nitlef 3 tfal u 4 nebħutijiet. Twilet minn ġdid, dik l-ewwel kelma li għad. Twilet minn ġdid. Għattux it-tfal jiġu bil-vapur, għatlu hekk ġejt li jint f'qalbi.